Mis-Salm 139. Mulej, int tarbilni u tarafni. Int taf meta noqgħod u meta nqum. Int taraf mill-bogħod ħsibijieti. Int taraf il-mixi u l-waqfien tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Għax int sawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġuf ommi int insiġġni. Inrodlok ħajr għax b'mod tal-għaġeb għamiltni. Tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek u r-ruħi inti tafa tajjeb. Ma kienx moħħbi għadmi minnek meta kont qiegħed insir fis-satra u nintisaġġ fil-qiegħan tal-art. Raw għajnejk l-emejjel tiegħek kollha nkitbu fil-ktieb tiegħek u jiemi kienu ġa maduda meta ebda wieħed ma kien hemm. Kemm huma tqaħ ħsibijitek għalija u Alla, kemm hu bla tarf il-għad tagħhom.